Bil-ħwienet ta' tpinġija jfaqsu f'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż, il-Gvern qed jipproponi bidla fil-proċess biex tinkiseb il-liċenzja għal min ipinġi t-tatus u joffri s-servizz tal-make-up permanenti. Il-Gvern qed jipproponi li biex wieħed isir tatuist irid jattendi kors ta' mill-anqas 45 siegħa. Kors li se janalizza kif jittrattaw il-ġilda u l-istrumenti fost aspetti oħra. Il-kors irid jiġi offrut mingħand tatuist li ilu bil-liċenzja għal dawn l-aħħar 5 snin. Madankollu, sabiex tinkiseb il-liċenzja, individwu irrid jikseb taħriġ dwar l-użu tal-labar li jintużaw għat-tpinġija mingħand professjonist mediku. Id-direttur tal-Standards dwar is-servizzi tas-saħħa, Patricia Gallia, spjegat l-importanza ta' dan it-taħriġ li rigwardja l-infezzjonijiet trasmessi mid-demm. U barra minn hekk, il-linji gwida li l-erja li tirrigwardja trasmissjoni ta' infezzjonijiet mid-demm, għax inti meta għandek tattooing, għandek it-titqib u għandek id-demm, dan irid jingħata minn healthcare professional li jkollu l-informazzjoni li jkun jista' jgħaddi informazzjoni korretta lil dik il-persuna li tkun ħadd applika għal dan il-kors. Il-Gvern ħass li għandu jniedi dan it-taħriġ wara li d-domanda s-servizz tat-tatus qiegħda dejjem tikber f'pajjiżna. F'sena kien hemm 63 talba biex tinkiseb il-liċenzja għal min ipinġi, filwaqt li f'pajjiżna hawn mal-200 persuna bil-liċenzja biex ipinġu t-tatus jew li jagħmlu make-up permanenti. Jiġifieri l-interess tagħna li l-ewwel nett nillistjaw aħna fil-fatt fil-website tagħna kull persuna li tiġi liċenzjata tiġi ippubblikata, ġifieri jekk persuna tiddeċidi li ħa tagħmel tattoo tista' tidħol fil-website tagħna tara li dik il-persuna hija liċenzjata u tkun moħħa mistrieħ li dak il-persuna qed iżomm il-livell biex jisalvagwardja s-saħħa pubblika. Id-dokument bir-rekwiżiti għal min ipinġi t-tatus tqiegħed għal konsultazzjoni pubblika li se tagħlaq fl-14 ta' Diċembru. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħeġġeġ sabiex kulħadd jipparteċipa fil-konsultazzjoni. Saħaq dwar l-importanza ta' dan it-taħriġ sabiex tiġi mħarsa s-saħħa tal-klijenti u ta' min ipinġi. Dan huwa proċess ta' konsultazzjoni, ġifieri issa ftaħna da' dokument għal xahar konsultazzjoni biex naraw jekk x'ikun hemm xi feedback se jkollna mill-stakeholders kollha. Aħna ħassejna illi peress li qed isiru popolari ħafna it-tattoos u għandna ħafna persuni li qegħdin jaħdmu ta' tattooists illi biex niproteġu kemm il-klijenti kif ukoll it-tattooists infushom kellna ndaħlu daw ir-regolamenti